Dun Manuel Cordina, id-direttur tal-Fondazzjoni Oasi, iddeskriva d-dibattitu li għaddej bħalissa dwar il-liġijiet ta' droga bħala wieħed li għatih ċertu soljef. Li wasalna f'sitwazzjoni fejn aħna ħnirriformaw il-ġustizzja fir-rigward ta' sitwazzjonijiet u każijiet ta' droga għalija hija relief kbir immens. Dun Manuel Cordina stqardan meta kien qiegħed jieħu sehem fi programm fuq ix-xandir nazzjonali. Il-qassiġ li mal-vittmi ta' droga illu jaħdem għal bosta snin stqar li permezz ta' riforma fil-liġijiet li jirregolaw id-drogi se jkunu l-professjonisti li jagħtu lajnuna lil persuna li nqabdet bid-droga. Ma kienx hemm direzzjoni eżatt naqqas għall-maġistratura fimt x'inhija il-problema eżatt. U naħseb jiena din id-diskussjoni li nqalgħu qegħdin jitfgħu iktar dawl fuq is-sitwazzjoni. Żied li din ir-riforma se tgħin ukoll biex il-qrati jifhmu aktar x'inhi l-problema ta' droga u se tingħata id-direzzjoni meħtieġa. Man-nies professjonisti kif jiena qed nifhimha din ir-riforma ħajkun hemm nies professjonali biżżejjed u qegħdin f'dan il-qasam li jgħinu il-ġudikant, il-konsulent psikjatra, lis-social worker u dak kollha qegħdin hemmhekk biex jagħtu lil din il-persuna li nqabdet l-ewwel darba, ma jfissirx li użat l-ewwel darba, għax da m'għandniex kontroll xi sej fil-ħajja privata. Fil-qosor bħandu daqsxejn. Ma naqbel mar-riforma. U għasmat li f'sena 2225 persuna jingħataw sessjonijiet terapeutiċi mill-Fondazzjoni Oasi li jmexxi Dun Manuel Cordina. Intant fl-ewwel reazzjoni tagħha din il-White Paper, il-Caritas qalet li taqbel li għandu jkun hemm riforma fil-liġijiet dwar id-drogi u tapprezza l-inizjattiva li ħall-Gvern fil-White Paper li kienet ippubblikata. Il-Caritas qalet li taqbel li persuni li nqabdu possess ta' droga l-użu personali għall-ewwel darba għandu jkun hemm depenalizzazzjoni tar-reat bilan li persuna jsir ilha assessjar minn aġenziji ta' riabilitazzjoni. Filwaqt li esprimit nuqqas taqbil mad dekriminalizzazzjoni tal-kannabis għal darb'oħra l-Caritas saħqet dwar il-ħtieġa ta' qorti ta' droga.